Hallelujah. Praise the Lord. Mela, nilqaw il-daw kolla li tizaguna permess ta' YouTube, River of Love, live streaming. Illum għanna session da' xej differenti mis-soltu, sorpriza xi ħaġa li mulej poġġi li fuq qalbi, speċjalment għal dawn iż-żminijiet tal-miljiet. Naf li ħafna minnkom qed tissegwuna bħalissa għax jew qegħdin mal-familja tagħkom, mal-familjari miġburin forsi fid-dar u ħatiħdu pjaċir isimgħu sewwa bir-reqqa dak li ħadd isimgħu. Nixtieq l-ewwel qabel kollox nawgura il-komplement ta' dawn il-festi tal-miliet u ta' l-aħħar tal-ewwel tas-sena lilkom kollha li taraw il-live streaming u jalla l-mulej jiblikom kull barka u kull ġid u jalla dak kollu li ħadd isimgħu l-lejla il-kelma qaddisa pura talla kif inhi tkun ta' barka likom u xi ħaġa jolqodilkom qalbkom minnha. Ħanejdu talba Mr. Qaddis ningrazzjawk li aħna għandna dan il-privileġġ li nistgħu naqraw, naraw, immissu, nisimgħu il-kelma qaddisa tiegħek. Inti tgħidilna fl-iskrittura li m'hemm xejn ola f'dan l-univers mill-kelma qaddisa tiegħek. Għax inti stabbilejt il-kelma tiegħek fl-ola univers. Hekk kif il-kelma qed toħroġ minn fommi u minn fomm il-poplu tiegħek. Ħassir ġisem, ħassir fejqan, ħassir dawl, ħassir fer, ħassir salvazzjoni, ħassir revelazzjoni għal dawk kollha li jisimgħu għal-lejla mulej qaddis sew preżenti u dawk fuq il-medja soċjali. Birek il-poplu tiegħek. Inti sejjaħtina biex inkunu l-poplu tiegħek bismek mulej. Għalhekk infaħruk, nberkuk. Grazzi dan il-privileġġ kbir. Ħafna mulej u madwar id-dinja anka f'dan iż-żmien u anka proprja bħalissa huma persekwitati għax ma jistgħux jinġabru jaqraw il-kelma tiegħek, jisimgħu il-kelma tiegħek. U ħajjithom hija medda. Għalhekk mulej nitolbuk anke għal dawk li huma persekwitati l-Kristjani fis-Sudan, fin-Niġerja, fl-Indonezja, fl-Iraq, fl-Iran, fis-Saudi Arabia, pajjiżi oħra fl-Ewropa mulej qaddis bħal Ġermanja, fl-Ingilterra, mulej Ġesu f'pajjiżi oħra mulej qaddis madwar id-dinja fejn il-poplu tiegħek Kristjani tiġi persekwetat mulej. Itfa' spiritu ta' kuraġġ fuqhom. U għatina l-grazzja li biex aħna l-poplu tiegħek Kristjan ġewwa Malta u għawdex ma nibqgħux sikta quddiem il-ħażen quddiem dak li huwa inġust. Inroxx id-dem qaddisa Ġesu Kristu fuqna, fuq kull wieħed minna preżenti u dak kollha jisimgħu. U għatina spiritu ta' revelazzjoni u għarfien. Ħalli dak li nisimgħu jalqtinna u jifindinna qalbna. Għamel minna poplu tiegħek. Inti xaqlek l-aħjar, mulej għax inti tajtna l-aħjar ibnek Ġesu Kristu nnifsu. Abba Messier, itfall barka tiegħek fuq Malta u għawdex. Ħalli x-xmara tal-Ispiritu Santu u x-xmara tal-imħabba tiegħek u x-xmara tad-dem prezzjuż ta' Kristu tgħaddi minn fuq dan il-pajjiż u tnaddaf dak kollu li mhux ġej minnek. Tqaddes dawk li għandhom il-għaġġ u l-ġuħ għalik. Grazzi da dan iż-żmien. Għad in-nikket u l-faraġ il dawk li mulej li huma l-isptar, dawk li huma imnikta, dawk li jinsabu waħidhom, dawk li huma mwarba, dawk li qegħdin fil-ħabs, dawk li qegħdin fl-isptarijiet, dawk li qegħdin mulej abbandonati, miġġuwa, forsi dawk li qas għandhom vuċi biex jisimgħuhom. Spiritu Santu inżel fuq dan il-pajjiż. U inżel biex kif il-kelma tiegħek qed tiġi mistqarra u maqruba. Hekk l-Ispiritu Santu bħalma fil-kreazzjoni waqt li l-kelma ġiet mitkelma minn famalla, hekk l-Ispiritu Santu jħoverja u jimxi fuq il-kelma l-ilma tal-kelma tiegħek. U ssir tibdil, tindif, mirakli, fejqan. Irċivi glorja u nur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib tal-ewwel Timotju 4. L-ewwel Timotju 4.
Illum ħanaqraw skritturi bil-Malti, bil-Ingliż, bil-Ispanjol, bil-Taljan u bil-Ludi. 5 lingwi. Għanna xi lingwa oħra hawnhekk hawn xi pajjiżi oħra preżenti? Danish. Good, and we will read in Danish too. Praise God. So 6 languages represented today. L-ewwel Timotju kapitlu 4. Vers 13. Vers 13. Illum għal dan iż-żminijiet ħasejt l-Ispirtu tal-Alla jpoġġili f'qalbi xi ħaġa li l-Iskrittura titkellem fuqha mhux li tissemma ħafna, imma huwa prinċipju li kienet issir anke fil-Knisja bikrija. U għalkemm aħna nagħmluha, għax meta jkun hemm il-pritka tal-kelma jkun hemm qari bil-kelma, però llum li l-mulej jpoġġili fuq qalbi hija li bħala Knisja tiġi moqrija pubblikament l-istorja tat-twelid ta' Ġesu. Ismgħu ħanaqraħilkom bil-Malti mbagħad bl-Ingliż, vers 13. Pawlu qed jgħid lil Timotju kien pastor u qalu dan. Is li ħadd ma maqdrek għax inżagħżuh. Kun ta' eżempju għal dawk li jemmnu fi kliemek u fil-imġiba tiegħek fil-maħabba fil-fidi u fis-safa. U sama niġi ħuħsib il-qari tal-kodba mqazza. It-twissijiet u t-talim. Ħanaqraħilkom bil-Ingliż. Until I come, devote yourself to public reading of Scripture, to the preaching and to the teaching of the sound doctrine of God's Word. ħanaqraħilkom bl-Italjan. Per tutti i nostri amici, famiglia in Cristo italiani. Applicati finché io vengo alla lettura, all'esortazione, all'insegnamento. Rajtilkom bil-Malti, bil-Ingliż, bil-Italjan. Illum abbat bosta aħwa biex nibdew naqraw u isimgħu. Kien hemm żmien il-Knisja kienet tkun għax il-biċċa kbira tan-nies ma kinux jinfjaqdu jaqraw. Kien hemm ħafna żmien meta n-nies jinġabru għall-ġimgħa tal-Knisja ma setgħux kollhom il-Bibja joqgħdu jqabblu xi qed jinqara għax ħafna ma kinux Bibja. U t-tieni ħafna ma kinux jafu jaqraw. Allora kellhom jisimgħu bir-reqqa. Mela llum jisimgħu bir-reqqa il-kelma tal-mulej miktuba fil-ktieb tal-mulej il-Bibja li ħad tiġi maqruwa u mistqarra minn fom ta' aħwa diversi, anka b'lingwi diversi li għandna fostna llum. Ħanibdew mill-ktieb ta' Mattew kapitlu 1. Mattew kapitlu 1. U ħanibdew bħuna l-ewwel ħajqranna bil-Malti, u mbagħad ħanibdew ħankomplu bl-Ispanjol minn oħtna Carolina, u mbagħad għandna il-Xeverell, lil Mirjam u lil Joanne. Daw biex jaqraw Mattew kapitlu 1 u kapitlu 2. Nissieden il-Laltin l-ewwel biex jibda'u u jiftaħu minn Mattew kapitlu 1. Okay? Grazie Mulej. Mattew kapitlu 1 vers 1. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram
Abram nissel lil-Iżak, Iżak nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuda u lil-Ħutu, Ġuda nissel lil-Fares u lil-Żaraħ minn Tamar, Fares nissel lil-Hezron, Hezron nissel lil-Aram, Aram nissel lil-Aminadab, Aminadab nissel lil-Naħson, Naħson nissel lil-Salmon, Salmon nissel lil-Boaz minn Rahab, Boaz nissel lil-Obed minn Rut, Obed nissel lil-Ġesse, Ġessel nissel lil-David is-Sultan, David nissel lil-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil-Roboham, Roboham nissel lil-Abija, Abija nissel lil-Aza, Aza nissel lil-Ġosafat, Ġosafat nissel lil-Ġoram, Ġoram nissel lil-Użija, Użija nissel lil-Ġotam, Ġotam nissel lil-Ahas u Ahas nissel lil-Heżekija, Heżekija nissel lil-Manassi, Manassi nissel lil-Amon, Amon nissel lil-Ġozija u Ġozija nissel lil-Ġekonija u lil-Ħutu. Kien hemm l-eżilju fil-Babilonja. Wara l-eżilju fil-Babilonja, Ġekonija nissel lil-Salatjel, Salatjel nissel lil-Zorobabel, Zorobabel nissel lil-Abihud, Abihud nissel lil-Elikim, Eliakim nissel lil-Azor, Azor nissel lil-Sadok, Sadok nissel lil-Akim, Akim nissel lil-Elihud, Elihud nissel lil-Elazar, Elazar nissel lil-Matan, Matan nissel lil-Ġakob, u Ġakob nissel lil-Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li jsejħulu il-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abram sa David 14 il-nisel. Minn David sa l-eżilju tal-Babilonja 14 il-nisel u mill-eżilju tal-Babilonja sa Messija 14 il-nisel. Carolina ħataqranna bl-Ispanjol passaġġ minn Mattew 1. Nacimiento de Jesucristo. El nacimiento de Jesucristo fue así. María, su madre, estaba comprometida para casarse con José. Pero antes de vivir juntos, se encontró encinta por el poder del Espíritu Santo. José, su esposo, que era un hombre justo y no quería denunciar públicamente a María, decidió separarse de ella en secreto. Ya había pensado hacerlo así, cuando un ángel del Señor se le apareció en sueños y le dijo: José, descendiente de David, no tengas miedo de tomar a María por esposa, porque el hijo que espera es obra del Espíritu Santo. María tendrá un hijo y tú le pondrás por nombre Jesús. Se llamará así porque salvará a su pueblo de sus pecados. Todo esto se cumplió para que sucediera lo que el Señor había dicho por medio del profeta. La Virgen quedará encinta y tendrá un hijo al que pondrán por nombre Emmanuel. Esto significa Dios con nosotros. Cuando José despertó, hizo lo que el ángel le había ordenado y tomó a María por esposa. Pero no hicieron vida conyugal hasta que ella dio a luz a su hijo, al que José puso por nombre Jesús. Hallelujah. Beautiful. Chevrel, please. Mattew
kapitlu 2 minn vers 1 sa 12. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled is-Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewkba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hemm min kiteb mill-profeta. U int, Betlehem, art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ il-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom, iż-żmien li fih deritilhom il-kewkba. Bagħathom Betlehem u qalilhom morru staqsu sewwa t-tifel. U meta ssibuh ejjew għajduli, ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu u wara l-kewkba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewkba mtlew bil-ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel ma' Ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Okay, next. Miriam. Meta telqu deranġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu: hu miegħek lit-tifel u lill-ommu u aħrab lejn l-Eġittu, ibqemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel u joqtlu. Ġuseppi qam, ħamiegħu lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: mill-Eġittu sejjaħt lill-libni. Erodi mbagħad meta ra li l-maġi kienu daħqu bih, inkolla bisħieħ u bat joqtol f'Betlehem u fl-inħawi kollha tagħha it-tfal subin kollha minn sentejn l-isfel, skont iż-żmien li sar jaf mingħand il-maġi. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija, meta qal: frama nstema' leħen biki u l-fiq kbir, Rakel tibki lill-ulieda u ma rriditx min ifarraġa għax m'għadhomx iżjed. Meta miet Erodi der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi fl-Eġittu u qallu: hu miegħek it-tifel u l-ommu u werġa' lura lejn l-art ta' Iżrael, għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Ġuseppi qam ħamiegħu it-tifel u l-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imbagħad billi sema li fil-Ludija kien qiegħed isaltan Arkelaus flok Erodi missieru, beża' jmur hemm fuq twissija li kellu fil-ħolm. Telaq lejn l-inħawi tal-Galilea u mar joqgħod fil-belt jisimha Nażaret biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti, ikun jissejjaħ Nażri. Amen, dik hija l-istorja minn lat ta' Mattew. Issa ħamorru għal Luqa. Nsejjaħ il-grupp ta' dawk li ħaqraw minn Luqa. U Louise, please, Louise Varming, come as well, so you read part of this as well. In Danish. Ejja warajja. Okay. Okay, Beverly, tibda Beverly. Luqa kapitlu 1. Luqa kapitlu 1.
dedika lil Teofilu. Bosta kienu dawk li ħadu fidejhom ix-xogħol li jiġblu bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġraja li seħħew fostna. Kif għaddewhom lilna dawk li sa mill-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien, Aziz Teofilu, wara li bir-reqqa kollha qatt tinfittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidu net, derli li għandi niktiblek kollox ħaġa bħaġa biex taraf sewwa l-verità sħiħa dwar kull ma tallimt. It-taħbira ta' twelid ta' Ġwanni l-Battista. Fi żmien Erodi, sultan tal-Udija, kien hemm qassis jismu Zakkarija, mit-taqsima ta' Abija. Martu li kien jisimha Elizabetta kienet min ulied Aron. It-tnejn kienu nies ġusti quddiem Alla u jimxu bla nuqqas ta' xejn skont il-preċetti u l-kmandamenti kollha tal-mulej. Ulied ma kellhomx għax Elizabetta ma setax ikollha u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla għax kien imissa t-taqsima tiegħu u skont id-drawa tal-liturġija intażel bix-xorti biex jidħol ġewwa fis-santwarju tal-mulej ħalli jaħraq l-inċens. Waqt ir-rit tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra. Amen. U derlu anġlu tal-mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-artal tal-inċens. Zakkarija malli raħ tħawwat u waqa' biża' fuqu. Imma l-anġlu qallu tibżax Zakkarija għax it-talba tiegħek instemet. Martek Elizabetta se tagħtik iben u inti issemmih Ġwanni. Din tkun għalik ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tennik ħafna u jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej u jkun jixrob ebda nbit jew xorb qawwi u jimtela bis-Spiritu Qaddis sa minn ġuf ommu. Huwa irreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. U hu ġej qabel il-mulej, mimli bl-ispirtu l-qawwa ta' Elija biex irraġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu irreġġaħħom għall-għaqal tal-ġusti ħalli lesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Imma Zakkarija qal lill-anġlu: kif inkun żgur minn dan għax jiena raġel xieħ u marti imdaħla fi żmien. U wieġeb l-anġlu u qallu: jiena Gabriel li qiegħed quddiem Alla. U bagħatni nkellmek u nwassallek din il-bxara tajba. U issa talli int m'emminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt. Ara, int tibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. Alleluja. Issa għandna l-oħtna Louise Warming li ħataqralna ftit silta bid-Danis. Louise minn Danimarka. Louise, come from verse 20 through verse Og se, du skal være stum og ikke kunne tale, indtil den dag, da dette sker, fordi du ikke troede på mine ord.
hvilket skulle fuldkommes i deres tid. Og folket bedede efter Zakarias, og de forundrede sig, at han tøvede i templet. Og da han gik ud, kunne han ikke tale med dem. Og de mærkede, at han havde set et syn i templet, og han nikkede af dem og forblev stum. Og det begav sig, at der hans tjeneste dage var fuldendte, gik han hjem til sit hus. Men efter de dage blev hans hustru Elisabeth frugtsommelig og skjulte sig 5 måneder og sagde, således har Herren gjort imod mig i de dage, da han så mig, da han sagde til mig, for at bortage min forsmedelse iblandt menneskene. Men i den 6. måned blev englen Gabriel sendt af Gud til et sted i Galilea, som hedder Nazaret, til en jomfru, som var trolovet med en mand, der ved navn Josef, af Davids hus, og jomfruen hed Maria. Praise God, that's beautiful. All these languages praising our God. daw il-lingwi kollha kamera lehim. Mid 28 issa. U l-anġlu daħal għanda u qal, islim għalik, int li lilek motija l-grazzja. Il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. U meta ratu tħawdet bi kliemu u ħasbet fija nfisha x'tista' tkun din it-tislima. U qalilha l-anġlu, la tibżax Marija, għax int sibt grazzja kbira quddiem Alla. U wara, int tnissel f'ġufek u tliet iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jissemma bien il-oli u l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' missieru David. U jsaltan għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob u għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. U mbagħad Marija qalet lill-anġlu, kif ikun dan la jiena ma narafx raġel. U wieġeb l-anġlu u qalilha, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tattik. Għalhekk ukoll dik il-ħaġa qaddisa li titwielet minnek tissejjaħ bien Alla. U ara, Elisabett, qaribtek, hi wkoll tqila biben fix-xjuħita, u dan hu s-sitt xahar lil dik li kienu jgħidula ħawlija, għax m'hemm xejn li ma jistax ikun għal Alla. U qalet Marija, hawnhi l-qaddejja tiegħek tal-mulej, ikun li skont kemtek, u l-anġlu telaq minn ħdejja. Min vers 39. Grazzi mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejl-għolijiet, f'belt tal-lodija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elisabetta. Malli Elisabetta semet lil Marija selmela, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Għax hu xeħed għajneħ fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżaw minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-on jabatom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħniena tiegħu bħalma wieħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Twelid ta' Ġwanni l-Battista. Elisabetta għal ila żmien biex teħles u kellha tifel.
Il-ġirien u qrabata semaw li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-tmiem jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu qalet, le, iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula, m'hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'rid isemmih. U talabhom xi ħaġa fuq xi kteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistagħġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu. Il-sienu nħallu beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-oljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid, mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew il-mulej kienet miegħu. Amen. U Zakkarija missieru intelab l-Ispirtu Santu u beda jfaħħar u jħabbar u jgħid, imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David il-qaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fl-imoddi, b'fom il-profeti qaddisin tiegħu, biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna, li għatina l-grazzja, li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha. Bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. U int tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktar għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. U tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom. Motija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tiela u jdawwa lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jirnexxi u jmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. It-tifel kiber u s-saħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Gloria al mulej. Ok, kapitlu 2 ta' Luqa. Almenu. F'dik il-ħabta, Ċesari Awgustu ħareġ digrit biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar minn meta Kirinu kien gvernatur ta' Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb. Kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nazaret u tal-Ludija. Fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar tal-familja ta' David. Biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ilha. Ġara li meta kien hemm Marija għal ilha żmien biex teħles u weldet l-ewwel iben tagħha fisqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dak l-inħawi kien hemm xiralja fir-raba' għassa mal-melħla tagħhom bil-lejl u darilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom tibżgħux għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu illum. Fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu il-Messija il-mulej u bħal sinjal ikolkom dan issibu tarbija misfqija u minduda f'maxtura f'daqqa waħda jingħaqdu mal-anġlu
għad kbir taqtajjat tas-sema jifaħru lill-Alla, jgħidu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Meta mbagħad l-anġli ħallewhom u telgħu s-sema, ir-rajja bdew jgħidu lil xulxin: ejjew immorru Betlehem ħanaraw x'ġara kif għarrafna l-mulej. Marru mela jaġlu u sabu lil Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minn duda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmiem njum biex li t-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalemm biex jirrappreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċieċen, kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb, li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-Tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi, huwa laqgħu fuq drijah, birek lill-Alla u qal: issa osit, tista' tħalli l-qattej tiegħek, imur fi sliem skont kelmtek, għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li jien ħejjejt għall popli kollha, dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu Marija: ara, dan se jġib il-waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel, mit-tribù ta' Għażer. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubieta kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Amen. U tfajjal kiber u tqawwa fl-ispirtu mimli bil-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Issa l-ġenituri tiegħu kienu jmorru kull sena Ġerusalemm għall-festa tal-Għid. U meta kellu 12 sena, marru Ġerusalemm bħalma kienu drawwa tal-festa. U meta għaddew dawk il-jiem u ġejjin lura, it-tifel Ġesu baqa' wara Ġerusalemm u Ġużepp u ommu ma kinux jafu b'dan. Iżda huma billi minn għalihom kien ma' dawk li kienu magħhom għamlu jiem mixi u fittxuh qalb rabathom u dawk li kienu jafuhom.
U meta ma sabuħx, reġaw lura lejn Ġerusalem ifittxuh. U ġara illi wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qeda f'nofs l-arrif, jismagħhom u jistaqsihom. U dawk kollha li semmew staġbu bid-den u bit-tweġibiet tiegħu. U kif raw staġbu u qaltlu ommu, ibni, għax imxejt hekk magħna. Ara, missierek u jien imollijin konna nfittxuk. U qalilhom, għaliex tfittxuni, ma tafux li jien għandi nkun fix-xogħol ta' missieri? U huma ma femux il-kelma li qalilhom u niżel magħhom u ġie f'Nażaret u kien jisma' minnhom. Iżda ommu kienet iżżomm dal-kliem kollu f'qalba u Ġesu kiber fil-erf u fit-tul u fil-grazzja ma' Alla u mal-bnedmin. Okay, dawk huma l-ktib ta' Luqa, l-istorja tal-Milied. Issa nixtieq insejjaħ our sister from Israel. Remind me your name, sister. Yeah. Tu, sorella? Tu, vieni qua. Tu, io ho chiesto a te. Siete. Tu lo sai che ho chiesto a te. Bella, 1, 2, 3. Umari. Hallelujah. ħanaqraw issa minn Ġwanni kapitlu 1 aħwa. From John chapter 1. Fitxu Ġwanni kapitlu 1. Okay. I'm going to read ħanaqraw Ġwanni kapitlu 1. Vers 1 ħanaqraw bil-ludi, mbagħad naqraw bit-Taljan, bil-Malti u anka bl-Ingliż għax huwa vers speċjali. Come, dear sister. Just ħanaqraw bil-Malti jiena. Ħanaqraw bil-Malti jiena bil-Malti. Fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Go ahead. Come. She's going to say that in Hebrew. In a Bereshit, Lerima, I'm doing this by memory. Lerima im Adonai, Rima era Adonai. Amen. ħanaqra vers 2 sa 3. Kollox sar bih. U xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam imma d-dlam ma jelbux. In Italjano, vieni. Thank you, Jesus. In lui era la vita, e la vita era la luce degli uomini, e la luce risplende nelle tenebre, e le tenebre non l'hanno compresa.
vi fu un uomo mandato da Dio, il cui nome era Giovanni. Questo fece come testimone per rendere testimonianza alla luce, affinché tutti credessero per mezzo di lui. Egli non era la luce, ma fu mandato per rendere testimonianza alla luce. Egli, la parola, era la luce vera, che illumina ogni uomo che viene dal mondo. Egli, la parola, era nel mondo, e il mondo fu fatto per mezzo di lui, ma il mondo non l'ha conosciuto. Egli è venuto in casa sua, e i suoi non l'hanno ricevuto. Ma a tutti coloro che l'hanno ricevuto, egli ha dato l'autorità di diventare figli di Dio. Amen. A quelli ciò che credono nel suo nome, i quali non sono nati da sangue, né da volontà di carne, né da volontà di uomo, ma sono nati da Dio. E la parola si è fatta carne ed ha abitato fra di noi, e noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come dell'unigenito preceduto dal Padre, pieno di grazia e di verità. Amen. U l-verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tijaw, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-wahdini. Mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni taxida fuqu, meta għajja qal, dan u li għalih għettilkom. Jiġi warajja imma waqwa minni għax kien mimli qabli, għax kien min qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè. Imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadu ħadd ma raħ, imma arrafulna liben il-waħdini ta' Alla li hu fiħdan il-missier. Halleluja. Amen. U nispiċċaw l-aħħar passaġġ. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-lut ta' Ġerusalem batu għandu xi qassisin u Leviti biex jistaqsuh, int min int? U stqar bla ma xi ħadd, jien minix il-Messija. Imma huma reġgħu staqsewh, mela min int? Elija minix għalhom. Int il-profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna? Min tgħid li int? U hu weġeb kif qal il-profeta Iżajja. Jiena leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, u ittu triq tal-mulej. Iżda dawk il-messaġġiera kienu min naħa tal-Farizej u ma saqsewh, mela kif qiegħed tagħmel la mintix il-Messija u la Għalija u lanqas profeta? Jiena nagħmel bl-ilma, weġibhom Ġwanni. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja jiena anqas ma jisħoq li nħoll il-qafla tal-qor tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa tal-oħra tal-Ġordan fejn Ġwanni kien jagħmel. L-għada Ġwanni rar il-Ġesu risaq lejh u qal, arawh il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jien stess ma kont nafu. Imma jien għalhekk ġejt nagħmel bl-ilma biex hu jkun marraf lill-Iżrael. U Ġwanni xed għalih u qal, jien rajt l-Ispirtu nieżel mis-sema bħal ħamima u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq, anqas jien ma kont nafu, imma dak li bagħatni nagħmel bl-ilma u stess qalli, fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, daku li jagħmel bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xed dan huwa l-iben tal-Alla. Halleluja. Gloria lil Mulej. Halleluja.
Nixtieq nitlob għall-Iżrael. Nixtieq nitlob għall-poplu ludi. Għax huwa li Alla għażel biex itina l-Messija permezz tiegħu. U ħafna sallum għadhom ma għarfux. Aħna qegħdin gawdu dak li suppost qegħdin gawdu huma. Imma minħabba li ħafna minnhom għalqu għajnejhom u websa qalbhom u għamithom it-tradizzjonijiet tal-liġi, il-liġi ta' mik huwa l-ispirtu li jagħtik il-ħajja, l-liġi iżomok fil-lam u iżomok taħt saħta u l-Ispirtu Santu li jagħtik il-ħajja u jġib id-dawl. Safratant id-dawl ma daħalx meta ġie l-liġi. Dawl daħal meta ġiet il-grazzja. Għalkemm il-liġi b'xi mod tat dawl temporanju għal pass tal-individwu. Imma Ġesu huwa d-dawl tad-dinja. U llum nixtieq nitolbu għall-Iżrael, nitolbu għal dawk kollha li għadhom ma għarfux il-Kristu, dawk anke f'pajjiżna li semgħu b'Ġesu u għadhom għamlux deċiżjoni għal Ġesu. Forsi llum inti qed hawn tgħid li passi jiena nixtieq nagħmel deċiżjoni għal Ġesu u nixtieq nibda nimxi ma' Ġesu. Li inti tkun smajt bih mhux biżejjed. Imma li tittarfu. U jista' jkun li tkun ilek smajt bih, imma bħal Ġwanni Battista ma kontx taf li dak huwa il-Messija. U dak li huwa li għandek bżonn fil-ħajja tiegħek biex ibiddilek ħajtek. Għalhekk ejn nitolbu aħwajja nqumu bil-wifqa. U nitolbu. Missi Qaddis, grazzi tal-li llum tajtna l-privileġġ li nisimgħu il-kelma ħajja qaddisa tiegħek. Mulej il-messaġġ tajtulna int. Rajna it-twettiq tal-Iskrittura quddiem għajnejna. L-Iskrittura li hija miktuba eluf ta' sinilu, l-profeziji tal-profeti Zakkarija, Iżajja u Ġeremija, Ħosseja, Amos. U aħna l-ġenerazzjoni li qed naraw dan jitwettaq u diġà mwettaq u qed naraw ukoll profezija oħra jitwettqu qudiemna. Nollulek il-poplu ta' Iżrael, nollulek il-poplu kollu ludi. Nollulek l-art ta' Iżrael, Mulej Qaddis, biex inti tipproteġġi il-popli kollha li jinsabu fih dan dak il-post ta' Iżrael ġeografiku. Ipproteġġi Mulej birek il-Ġerusalem, birek l-Iżrael. Dawk li semgħu l-Vanġelu għatihom id-dawl tal-Ispirtu Santu biex jarfu lill-Aziz ibnek missier il-Messija li inti battilhom biex jisalvaw bih. Qed nitolbuk għal-jom Mulej, ibattilhom il-grazzja tiegħek ħalli jarfuh. Ħalli qalbhom taħraq meta jisimgħu il-kelma tiegħek, meta jisimgħu b'dak l-isem ta' Ġesu Jexxua u Jehoxua. Jisimgħu bih Mulej Qaddis u Mulej Ġesu qalbhom tirtaf quddiem dak l-isem. Birek il-poplu tiegħek Iżrael. Birek ipproteġġi l-Ġerusalem. Itfall paċi tiegħek li inti ġejt biex iġġib. Itfall paċi tiegħek f'dik l-art. Mulej Ġesu inti taqbes stess għall-poplu tiegħek Iżrael. Stess taqbes għall-poplu tiegħek il-Knisja tiegħek. U l-jun tat-tribut ta' Ġuda. U għajjat l-ajta tiegħek. ħajisktu l-dewa, ħajifqu Mulej fil-pass tagħhom. Mulej Qaddis jifqu Mulej Ġesu. Mulej kompli itfa' l-Ispirtu Santu fuq il-poplu tiegħek Iżrael u l-Knisja. Ħalli Mulej il-poplu tiegħek isir poplu wieħed taħt il-Messija, l-Missier tal-ġnus kollha Mulej Qaddis. U għajna Mulej biex aħna nkunu ta' barka għal-poplu tiegħek Iżrael. Fit-talb tagħna, flotjiet tagħna. U napprezzaw Mulej u nħobbu dan il-poplu li jint ħabbejt u għazzejt, minta ħabbejtna għax aħna l-lum li nsabu fi Kristu b'nek missier. Nitolbuk għal Malta u Għawdex u għal kolla li segwuna Mulej biex jarfu li l-ħajja ma hija xejn li faċli tiġi mittieħda lilhom f'ħakkatajn u jintfaw fl-eternità. Għalhekk Mulej Qaddis għatina bil-grazzja tiegħek li dejjem inkunu lesti. Aħsilna bid-demm Aziz tiegħek u Mulej Ġesu. Narfu li inti l-ħaruf talla.
narfu li inti il-Messija, narfu li inti l-liben waħdini tal-ħaj. Halleluja, inti l-imwijat ħaruf, inti l-imwijat salvatur, inti l-imwijat Messija, inti l-imwijat feddej. Il-profeziji l-ewwel miġetijak ġew wetqa kollha missir qaddis fibnek Ġesu u hekk ukoll qed nerġgħu naraw il-profesiji kollha tat-tieni miġja wetqa quddiem għajnejna. Berekna mulej, iktar meljaħ iktar berki, mux għax aħna għandna bżonn iktar barkit, ma biex nkunu ta' barka għal dan il-poplu ta' Malta Għawdex u għal poplu Izrael tijak. Irċivi glorja u nur, glorifika l-isem għaddis tijak, kif glorifika l-isem ta' Jeshua ħamaxija, Ġesu Kristu, glorifika mulej għaddis il-poplu tijak f'dan iż-żminijiet biex permezz tijak mulej u l-ħidma tal-Ispiritu Alla fina, iktar Malta ssir tafek mulej Ġesu. Grazzi mulej jekk kif aħna f'daw l-aħħar jimet inħarsu lura. B'ringrazzjament dak li għamilt magħna f'din is-sena. Nitolbuk ukoll għal dawk li huma fostna morda, għal dawk li qed isegwu li huma morda mulej qaddis. Biex anka bil-kelma li ġiet mistqarra, ġiet ippritkata ġejja mix-xandra, li ħarġet bil-kelma tiegħek hija l-kelma tal-Iskrittura. Li inti tgħidilna fl-ewwel Timotju 4:13 biex tiġi moqrija mulej pubblikament. U aħna llum hekk għamilna mulej Ġesu. Tradizzjoni qaddisa, tradizzjoni mulej li hija mill-kelma tiegħek. U aħna onorajna mulej ix-xewqa tiegħek li l-kelma tiegħek tiġi moqrija fid-dar tal-Alla. F'dawn iż-żminijiet għandna għal xejn għandna ħafna mulej għal xiex nirringrazzjawk. Għalhekk. Millum il-qoddim, f'sew daw il-ġranet li baqna ta' din is-sena u il-ġranet il-ġejjin ta' sena ġdida, bil-grazzja tiegħek wara aħna niddedikaw u nikkonsagraw lil nfusna biex ikunu dik il-poplu saċerdozju reali saltna qaddisa, ikkonsagrata u dedikata għalik. Inti jisħoqlok l-aħjar mulej u minn qalbna ngħidulek bħal Marija ħajsir minni skont kelmtek mulej. Fissem Ġesu Kristu għal glorja tiegħek missir. Amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Amen. Praise God. Eżiz aħwa, għaw xaħat jixi jgħid xi ħaġa? Jgħid xi ħaġa? Għaw xaħat jixi jaqsam xi ħaġa? Mill-YouTube neħħejtux, waqafna, jefqu.